Fl-2021 il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsin Soċjali l-FSWS kienet tajnuna l kważi 21,500 persuna. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 2,400 persuna fuq is-sena ta' qabel. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha ġie ppubblikat ir-rapport annwali tal-FSWS għas-sena 2021. Skont ir-rapport l-FSWS ħadet ħsieb kważi 22,500 każ li jiżboq sew in-numru ta' każijiet ta' snin preċedenti. Din il-ħidma importanti kienet possibbli permezz ta' finanzjament adegwat li jingħata lill-Fondazzjoni ta' kull sena. Ġie notat li dan il-finanzjament żdied b'mod sinifikanti f'inqas minn 10 snin. Fil-fatt ir-rapport jgħid li fl-2012 l-FSWS kellha budget ta' ftit aktar minn 7,700,000 euro, iżda fl-2021 din ingħatat budget ta' aktar minn 26,500,000 euro. Dan ifisser li f'9 snin il-budget tal-Fondazzjoni żdied b'aktar minn 18 miljun euro. Iċ-ċermen tal-FSWS George Borg stqar li l-pandemija bidlet tal-aħħar l-operat tal-Fondazzjoni, iżda dan ifisser ukoll li l-pandemija ġabet magħha lezzjonijiet importanti li saħħew il-Fondazzjoni. Intant il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Gixti ta' spjegazzjoni tal-istatistika fir-rapport annwali huwa stqar li lil minn numri hemm stejjer ta' nies li jfittxu l-għajnuna sabiex itejbu ħajjithom. Huwa qal ukoll li għall-ewwel darba fl-istorja tal-Fondazzjoni din qed taħdem minn 70 proprjetà madwar Malta u Għawdex sabiex tilħaq aktar nies. Rigward iż-żieda f'dawk li jmorru għall-għajnuna għand il-Fondazzjoni, huwa qal li parti mir-raġuni għal dan hija żieda fl-għarfien dwar is-servizzi li din toffri. Madankollu l-investiment li sar fil-Fondazzjoni kien kruċjali wkoll sabiex itejjeb is-servizz mod lill-klijenti. Mhux illi toħloq l-għarfien biss, jekk ma tagħtix servizz in-nies ma jiġux, allura qed noħolqu iktar għarfien permezz tal-marketing u għax għandna aktar riżorsi finanzjarji nimpjegaw iktar professjonisti u iktar nagħtu servizz. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li l-ħidma tal-Fondazzjoni qatt ma tispiċċa għax iż-żmien dejjem jinbidel u għalhekk jinbidlu l-isfidi. Minkejja dan il-Gvern għandu impenn ċar dwar dawn il-problemi soċjali u xhieda ta' dan hija n-nefqa tal-Gvern fl-FSWS li ta' kull sena dejjem tiżdied sabiex jissaħħu r-riżorsi tal-istess fondazzjoni. F'dan l-aħħar 10 snin, il-Gvern investa 6 darbiet ta' dak li kien jinvesti Amministrazzjoni Nazzjonalista fl-2012. Ma tistax ma tirrimarkax koll enfasi li għamilna fuq is-soċjal u hekk se nagħmlu jekk Alla jrid anke fil-budget li jmiss.